ħajja waħda għall-pinnis. U biex nagħlaq il-programm millum ġejt l-Artisan Village ta' Dbiegi hawnhekk intu sejjel lejl-arb. Dan fil-fatt kien kwartieri tal-militar Ingliżi mal-lum qed jintuża biex is-snajja li tant inħobbu jal-qalbi tkompli timraħ f'post bħal dan. Kif tidħol ix-xom li rwejjaħ ifuħ u jilqawk tal-ħelu bħal ta' dawn iż-żminijiet. Illi jiena sa mmur induqu ma' qabel xejn ħammur niltaqa' ma' Katrin illi tagħmel il-fuħħar għaliex din hija waħda mis-snajja importanti li tibqa' tiġi kreata ġo post bħal dan. Ġejt niltaqa' ma' Katrin, persuna lokali, artista, ila tagħmel il-fuħħar ħafna u jiena niftakara ġri li ġejt inżura qabel. Kif inti, Katrin? Thank you, ġejt nittawallek naqra jiena. Dejjem hawnhekk isibni. X'qed tagħmel sabiħ? Tafal bidejja. Nagħmel dal-bażun. Eżatt, eżatt ma nafx kif inhu ġej, imma xi ħaġa ħadd toħroġ. Kemm ilek għaddejja hekk tagħmel it-tafal? Jien jaw 32 sena. U inni li bdejt 35 sena fuqhom. X'kien ħajrek? Ħadtu bħala evening classes. Hekk kont bdejt? Hekk kont bdejt, issa qed nagħlim hom jien. Għax nagħlim ma' lifelong learning, jien nagħlim ma' lifelong learning ukoll. Okej, għandek ħafna interess, nies interessati? Ħafna, ħafna, żgħaru kbar. Okej. U bħala fuħħar hekk speċi fih business. Iva, ta', għax is-nies bdew jipprezzaw issa ta'. Għax din ifittxu ħafna dik il-ħaġa magħmula bl-idejn. L-artiġanat. Eżatt. X'qed ifittxu li żjed meta jkollok orders hekk x'tip ta' rikjesti jkollok jew l-iktar rikjesta stramba għax jew li għandu sabiħ bħala materjal tista' tagħmel li trid u tista' tagħmel. Mhux sempliċiment dekorazzjoni biss. Li trid anke useful things jiġifieri. Per eżempju. Affarijiet għad-dar, affarijiet għall-kċina. Iżgur. Għad-djar. U anki modern jidaħlu il-fuħħar. Il-fuħħar, ħafna. Nagħmel biċċi tal-mużajk magħhom ukoll. Ara namalga materjali oħrajn. U bħala materjal bħala proprjetajiet naħseb għandu il-proprjetà li jżomlok lok anke kesħa, ġiri bħal l-ilma lek dejjem niftakru l-ġarra aħna u xta l-ġarra tal-ilma. Għax ċeramika proċess twil vera. Għadna nagħmluh bħalma kienu jagħmluh dari wkoll. Però issa għandna l-elettriku qabel kienu jużaw in-nar din jagħmlu hekk. Però ma jispiċċa qatt għax x'in jasal ċertu temperatura hemm dik il-vitrification jgħidulu. Li ma jistax jiddisintegra, jista' jinkiser, ħaġa jista' jinkiser, ma jistax jispiċċa. Ġifieri, aħna kif nafu minn ġie qabilna, biċċiet pots u ġarar u enfori, jiġifieri qed tagħmel ħaġa li ma tispiċċa qatt, dik toġobni wies li bin-nar tista' tagħmilha ma tispiċċax. Vera. Jiena nagħmel ftit minn kollox. Numri ta' djar. Numri ta' djar. Ismijiet, intendi, armi. Min bat il-proċess tal-tpinġija, dika wara li tkun sajjartu? Le, jenna s-simatija li għamil il-tafal, għalli jinxef, mbat n-pitter fuq u, mbat naħmiħla u l-darba għal 950 degrees Celsius, jidulu bisk firing, mbat nħorġim ġal-forn, intiħil glaze, transparent glaze, dawnek naħmilom insomma. Imbagħad intellgħu 1200 degrees Celsius. Ġifieri iktar ma tellgħu temperatura inqas ħajkun porus u iktar riservi tista' tagħmlu barra. Jien moodi ħafna, jien niġi hawn nara x'mood inkun.
inti. Mbagħad ġieli nkunu xi upside down mood u nagħmel xi saqajn il-maqlub, ma every mood is productive. Interessanti Djara, meta jkollha il-buri hekk li tagħmel xi par saqajn il fuq u l-isfel tagħmilha wkoll. Dik dak huwa x-xogħol tal-artisti ma sabiħ li qed iżommu ħaj u sabiħ li qed tgħallem it-tfal ukoll u tad-dieħ għaliex dak huwa adulti, lifelong learning. Imma jiena ngħid it-tfal għax isek tajjeb li jibdew u anke jibdew minn dik kunu żgħar ikebsu l-imħabba għall-arti. Katrin, inti għamil żmien tgħix barra ma u kont l-Amerika, kont ngħix l-Amerika, New York. U hemmhekk bdejtu bħala hobby dan kollox. Vera? Iva, u kont imur evening classes, imbagħad ħadd iktar korsijiet u studjajt iktar. U ċejta u kien għal dal-ħadd vojt, ħadd żgħir u hekk bdejt. U għadni għaw sal-lum. Proset. U vera, il-kreativita tijak u l-spirtu tijak zammek kontenta biex iżom artist. Kontent, ifimni, u inti artista. It's hard, it's hard. Imma zammejt l-spirtu tal-kreativita għaddej permess ta' xogħol tijak. U dik li ħaġa li s-sanalmu u koll, it kept me going, għax it's hard u koll. Mela, mela. Proset. Għadgost nintqamija, nawgura lek minn qalbi, jista ħammur inkompli ndur naqra għawnek ġodan il-villaċ, sabiħ. Thank you, awguri. U ġejt issa biex induq naqra ħelu tal-miliet ta' Stefan u Natasha Spiteri li jagħmlu l-prodotti lokali. Għalkemm mhux qegħdin huma, hawn missierhom u ħajservini hu. Xifu, ħatajli x'fih huwa għawarda l-kafe? Kemm għandu tipi ta' ħwawa differenti? Qed inxomm il-cloves, is-cinnamon. L'anizet. Data la mandolina, il fiuto della mandolina. Va. Guerra tarrant. L'antica. All'antica dan, alek dom naqra biex ġi. Mal-dannanna. Min jist, mal-dannanna u min jistenna jitenna. Vera, vera sabiħ. Grazie. Kollox mamul frisk. Wow, kakka tal-għasju. Ġejt issa biex induq naqra ħelu tal-miliet ta' Stefan u Natasha Spiteri li jagħmlu prodotti lokali. Għalkemm mhux qegħdin huma, hawn missieru ma ħajservini hu. Ta' daw il-ħwawar mixej. Vera, grazzi u proset. Thank you. Thank you. Awguri. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Gozo, Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Ministeru għall-Għawdex, NMED, Heritage Malta u Neoderma. Il-Palazz tal-Verdala huwa oriġinarjament il-palazz residenza tas-sajf li kien jiġi hawnhekk għall-mistrieħu biex jikkaċċja il-Grammastru Verdala. L-akwat in-naħa ta' fuq ta' Malta kienu magħrufin ħafna għall-kaċċa u anke għall-ġbir tal-għasel. U dejja. Le persone che dovessi stare tardi, col persona che blocca le loro. Interessante.